Amen. Nista biex naqraw il-pass li jmiss mill-Vanġelu ta' Mattew, kapitlu 21, isimgħu. U meta qorbu lejn Ġerusalemm u ġew Betfaġe lejn l-għolja taż-Żebbuġ, imbagħad Ġesu bagħat żewġ dixxipli billi qalilhom: morru fir-raħa l-faċċata tagħkom u malajr issibu ħmara marbuta u fellu magħha. Ħolluhom u ġibuhom li. Jekk xi ħadd jgħidilkom xi ħaġa se tgħidu s-sit għandu bżonnhom u dritt se jibgħathom. Issa dan ġara sabiex titwettaq il-kelma mitkellma permezz tal-profeta meta qal ejdu l-bint Sion ara. Is-sultan tiegħek ġej għandek manswed u rikeb fuq ħmara saħansitra fuq felu, ferħ ta' bima tat-tabija. U d-dixxipli telqu u għamlu bħalma ddereġihom Ġesu, ġabu l-ħmara u l-felu u għedu l-imnatar tagħhom fuqhom u poġġa fuqhom. U l-folla kbira ħafna firxu l-imnatar tagħhom fit-triq u oħrajn għaġtu frijej mis-siġar u ferxuhom fit-triq. L-folol kienu sejrin qudiemu u dawk li kienu isegwuh għajtu Osanna l-bin David, imbierek minn ġej fissem is-sit Osanna fl-ola. U meta daħal Ġerusalemm tqanqlet il-belt kollha u qalet min hu dan? U l-folol qalu dan hu Ġesu, il-profeta minn Nażaret fil-Galilija. Amen. Jekk ikolkom taqraw l-erba' Vanġeli f'nofs ta' nar u ngħidilkom x'impressjonakom. Forsi tgħiduli it-tagħlim ta' Ġesu. Imkien ma ssibu. Il-tagħlim tiegħu li ħareġ minn fommu huwa ta' bilħaq tagħlim mis-sema. U ngħidilkom ma tkun raġun. Forsi semmulu wkoll l-emmejjel tal-għaġeb tiegħu. Ġesu kien tawmaturgu, kien jagħmel leġubijiet, mirakli, kotrana, xogħol minnhom huma rekordjati fil-erba' Vanġeli. Ċertament, iva, Ġesu huwa uniku f'dak is-sens li għamel l-emmejjel ta' missieru qudiemna stess. Ma naħseb jiena l-iżgħet ħaġa li tolqot il-qarrej li kapaċi ddixxerni huwa l-fatt kif l-erba' reporters Mattew, Marku, Luqa u Ġwanni, li ħana nsejħulhom l-Evanġelisti, li rrekordjawna l-ġrajja ta' Ġesu, enfasizzaw ħafna il-mewt tiegħu. Mela għandek Mattew li l-aħħar 7 kapitli jenfasizza l-aħħar ġimgħa ta' Ġesu. Ġesu għex 33 sena, b'wieħed ieħor, l-aħħar ġimgħa jagħtiha 7 kapitli. Marku kwart tal-Vanġelu tiegħu l-aħħar ġimgħa. Ġwanni nofs il-Vanġelu tiegħu. Nofs il-Vanġelu. U fuq l-aħħar sigħat, l-aħħar jiem ta' Ġesu. Ċertament, ikollna ngħidu allura illi l-Vanġeli mhumiex biografija ta' Ġesu. Mela jekk jiena ngħid irrid naqra biografija ta' Winston Churchill jew ta' Pablo Picasso biex inkun naf il-ħajja tagħhom. Tiftaħ il-tiblu l-kapitlu mindu twilet u meta kien għadu żgħir femmar skola u hekk, u dejjem kull sena jgħidlek x'ġaralu l dan il-personaġġ. Tajjeb, dik hija biografija kif nafu aħna illum il-ġurnata, illi nkunu rridu nafu d-dettalji kollha ta' dak l-individwu. Le, il-Vanġel mhumiex hekk. Infatti Ġwanni ammettija apertament u jgħid illi hemm ħafna emmejjel illi għamel Ġesu li mhumiex irrekordjati f'dal-ktieb. Mhuma jenfasizzaw dak li huwa ta' bilħaq importanti u x'inhu importanti appuntu il-mewt tiegħu. Ara, meta Picasso jew Churchill mietu xogħolhom intemm. Meta Ġesu miet, hemm huwa l-kapulavur tiegħu. Meta miet u l-xoxta hemmhekk Ġesu sar is-Salvatur tagħna. U dik hija dak huwa l-messaġġ ċentrali li l-erba' Vanġeli il-kol flimkien bleħen wieħed iridu jgħaddulna illi hawn huwa s-Salvatur tagħkom. U allura hawnhekk issa ninsabu fl-aħħar ġimgħa dal-iqrajna d-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm tibda l-aħħar ġimgħa ta' Ġesu. Tradizzjonalment insibuha bħala ħadd il-palm. Però hemm studjużi llum il-ġurnata li jgħidu kien it-tnejn, mhux il-ħadd. Għaliex jekk tgħid il-ħadd allura hemm problema għaliex l-erba' tal-aħħar ġimgħa, Wednesday, m'hemm xejn rekordjat.
x'għamel Ġesu x'm'għamilx. Jekk daħlitna allura kull ġurnata nafu x'għamel u x'għallem Ġesu matul dik l-aħħar ġimgħa. Mhux importanti xi ħadd jew tnejn l-Evanġelisti ma jgħidulniex, l-importanti huwa li hawnhekk issa qegħdin nifhmu li qegħdin deħlin issa lejn il-climax. Il-missjoni ta' Ġesu issa waslet fil-quċċata tagħha. Meta marru il-Griegi u xtaqu ikellmuh matul il-festa, Ġesu qal waslet is-sija u x'naqbad ngħid, missier ħlisni minn dis-sija, imma għalhekk ġejt għal dis-sija. Ġesu kien jaf preċiżament il-għala u der fostna bħala bniedem appuntu biex ikun jista' jħallas ir-riskatt illi dwaru tkellem aktar kmienu x'vera. Il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi ma ġie biex jaqdi u jagħti ħajtu bħala riskatt il-prezz biex aħna nkunu illiberati ma nibqgħux il-sira tad-dnub imma nkunu tiegħu. U allura Ġesu hawnhekk irridu nifhmu illi mhuwiex il-vittma la ta' Pilatu, la ta' Ġuda, la ta' Erodi u laqqas tal-Fariżej. Ġesu hawnhekk huwa il-sit sovran, il-ħakkiem anke fuq l-avvenimenti li ħajġru lilu. U jaf eżattament x'se jiġrilu meta kien arrestat fl-ort tal-Ġetsemani u Pietru provi jiddefendih, tajjeb Ġesu qal jaqgħu minix kapaċi nappella lil missieri u jibgħatli issa stess 12 leġjun ta' anġli biex jgħelsuni. Ma frattant mbagħad Ġesu qal imma mbagħad kif iseħħu l-Iskritturi. Ġesu kien jaf illi l-ħajja tiegħu kienet diġà profetizzata mħabbra minn qabel x'kellu jiġrilu. U fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 13, jgħidilna li qabel il-festa tal-Għid billi Ġesu kien jaf illi ġiet is-sija tiegħu, kien jaf. Kien jaf. Ġesu huwa il-ħakkiem fuq kull avveniment, il-kruċifissjoni tiegħu mhijiex traċedja kif għadna hija l-kapulavur tiegħu. Huwa x-xogħol l-aktar importanti indispensabbli tiegħu, il-kapulavur divin. Hemmhekk kellha tintwera l-ġustizzja u l-grazzja t'Alla. Il-ġustizzja t'Alla għaliex Alla jikkastiga d-dnub. Nħarsu l-Kalvarju u naraw id-dnub Alla kif jistmaħ, id-dnub ħaqqu l-mewt. U Ġesu appuntu ħa il-mewt minn flokna. Imma wkoll is-salib jurina l-grazzja t'Alla. Il-grazzja t'Alla, l-ħniena illi qatt ma stajna nimmeritawha għalina nfusna hemmhekk tnixxi għalina. Alla bil-Kalvarju jintwera li huwa ġust u jisimgħu din u jiġġustifika il dawk illi jafdaw f'ibnu Ġesu Kristu. Alla huwa ġust, kull ma jagħmlu skont ir-rettitudni u l-qdusija tiegħu, imma wkoll issa bil-Kalvarju kapaċi jiġġustifika lili midneb jiddikjarani ġust imlibbes bil-perfezzjoni ta' Kristu. Dak huwa li qalalna Ġesu bil-tpattija tiegħu fuq il-Kalvarju. L-avveniment li rajna dalodu kif Ġesu bat għal din il-fellu ta' ħmar u rikeb fuq għaw daħal trionfalment f'Ġerusalem għall-aħħar darba, kull sena kien jinżel Ġerusalem, imissa għall-aħħar darba din id-daħla tiegħu, din l-entratura majestuża tiegħu f'Ġerusalem nistgħu nsejħula l-inkurnazzjoni tar-Re. Ġesu issa huwa magħruf bħala ir-Re, pubblikament huwa magħruf bħala r-Re. Ġesu huwa ddikjarat bħala s-Sultan Messjaniku. Dak illi l-Bibja fil-qedem sejħet jew tkellmet dwar it-tama li Alla kellu jibgħat il-midluk tiegħu, il-Messija tiegħu. Ġesu issa irid juri illi hawn jien huwa il-midluk tal-Alla. Jien huwa r-Re illi dwaru tkellem Zakkarija u l-bqija tal-profeti. Qabel kien kawt, Ġesu kien dejjem cautious, il ma rridx juri l-identità vera tiegħu bħala l-Messija apertament għaliex. Għaliex
għaliex kien jaf li qajjem ħanejdu hekk kbir u furja kbira, in-nies kellhom għaġ kbir għal dal-Messija. Però l-idea tagħhom tal-Messija kienet differenti ħafna minn kif preżentawh il-profeti mill-antik. Allura jridu nsaqsu. Il-fatt li Ġesu għażel u nnifsu li jidħol f'Ġerusalemm b'mod hekk trionfanti. X'inhu s-sinifikat tagħha? Għaliex? U għaliex infatti l-4 evanġelisti jirrakkontaw dal-avveniment. L-4 huma jagħtuh l-importanza u allura aħna jkonkludu li bil-fors dan l-avveniment li Ġesu daħal f'Ġerusalemm mill-folla tan-nies huwa ta' bilħaq importanti. Ħansemmu xi raġunijiet għala dal-avveniment huwa importanti. Ġesu l-ewwel ried jevoka jew anqal dimostrazzjoni. Fejn qabel infatti Mattew stess jgħid illi Ġesu aġixxa li qasba mġelġla ma kisiriex, ftila d-daħħa ma tfijiex, ma jgħajatx fit-triq, ma kienx dak it-tip ta' rabbi li jrid juru nnifsu le, ma kien jivvjaġġa minn belt għall-oħra, jippriedka, juri l-ħnina tiegħu, iservi lin-nies, imma b'mod umli. Immissa Ġesu irrid iqanqal din id-dimostrazzjoni favur tiegħu. Fes-soltu ma jgħajjax fit-triq u lanqas jolli leħnu kif jgħidilna l-Evanġelista, lanqas jolli leħnu, issa iħalli l-ħadd ieħor jgħajjat favorih. Fatti naraw il-nies qegħdin jgħidu Ożanna l-bin David, Ożanna salvana issa. L-għajta popolari tal-nies, l-entużjażmu tal-geġwiġija illi ċertament bdiet tfernes l-ostilità tal-mexxejja reliġjużi. Il-mexxejja reliġjużi, Fariżej, Sadduċej, Assasin l-kbar. Kollha kellhom l-anżita kbira għal Ġesu. Riedu b'kull mezz, b'xi mezz, jeqirduh. Infatti minn kmieni ħafna Marku kapitlu 3 vers 6. Kapitlu 3 għadu fil-bidu tal-ministeru tiegħu. Għadu bil-kemm ħareġ ippriedka. Jgħidlek il-Fariżej ħarġu u dritt bdew jikkomplottaw mal-Erodjani kontri kif setgħu jeqirduh. Ġesu mill-ewwel bil-maqt ngħidu rifsilhom fuq il-kallijiet. Għaliex Ġesu huwa l-leħen ġenwin tal-Alla illi espona minn kmieni ħafna l-ipokrezija u r-reliġjożità falsa ta' dawn in-nies illi minn għalihom kienu l-mexxejja tal-poplu tal-Alla. U allura Ġesu hawnhekk billi ħalla lin-nies jgħidu favur tiegħu kważi kien qiegħed ikeskes lill-mexxejja. Kien qiegħed jipprovokhom biex jieħdu azzjoni, biex jesegwixxu l-komplott bikri tiegħu. Kienu ilhom jikkomplottaw u ilhom jiftehmu bejnietom ma kif ħanamlu biex neħilsu minnu. Xi ħaġa simili għal dak illi meta Ġesu kien mad-dixxipli fiċ-ċenaklu dar fuq Ġuda u qallu dak li għandek tagħmel għamlu malajr. L-dixxipli ħasbu li Ġesu qed jgħidlu murati karità lil foqra. Meta Ġesu qed jgħidlu jien naf li inti bin it-telfin, naf li inti għalaqtajnek għad-dawl, beħsibek titradini, mur u tradini. Hija xi ħaġa illi daħħalna f'qoxritna illi iva. Għalatina l-opportunità ripetuta, vera, immissa Ġesu jaf illi wasal iż-żmien. It-tieni ħaġa għala Ġesu daħal trionfalment f'Ġerusalemm. Ġesu ried palli kieku jisforza lis-Sanedrin li kienet il-qorti in-nies rappreżentattivi tal-Lut, l-ogħla qorti tal-Lut, biex jibdlu l-orarju tagħhom, kellhom it-timetable tagħhom issa vera għalihom Ġesu sar insapportabbli. Darba li qed f'Ġerusalemm issa rridu nħelsu minnu. Imma l-pjanti tagħhom kien mhux waqt il-festa.
biex ma jkunx hemm xi rvell tan-nies. Għaliex? Għaliex ovvjament fil-festa tal-Eid tafu immaġinaw Ġerusalemm iffullata bin-nies. Nies jirfsu fuq xulxin, għaliex għax il-lut kellhom l-obbligu li jinżlu Ġerusalemm biex josservaw l-Eid hemmhekk. U tista' timmaġina illi il-pjan tal-Farizej kien noqtluh wara l-festa, meta n-nies imajnaw jibdew jirritornaw lura l-indarhom u kollox jiġi għal normal, imbagħad noqtluh. Imma ma kellux jiġri hekk. L-orarju talla kien Ġesu ibnu kellu jmut fil-Eid, mhux wara l-Eid. Għaliex? Għax Ġesu huwa l-Eid tagħna. Ġesu huwa l-Eid tagħna. U allura iwettaq din il-tipoloġija, il-fatt li l-lut kellhom dil-festa li jiftakru meta ħarġu mill-Eġittu wara li ċabsu il-bibien tagħhom bid-dem tal-ħaruf. Dik l-istorja hija illustrazzjoni tal-fidwa, tas-salvazzjoni li għalana Kristu bid-dem tiegħu. U allura Ġesu kien jeħtieġ li jmut fl-Eid, propjament fil-festa. L-edewa tiegħu qalu wara l-Eid, nissaportu ftit oħra noqtluh wara l-Eid. Imma le, Ġesu bid-daħla tiegħu f'Ġerusalemm kien qed jgħidilhom dak li għandkom tagħmlu għamluh. Ġesu huwa l-Eid tagħna. Ġesu huwa wkoll dak li jwettaq il-profezija. Aħna ngħidu għandna 3/4 tal-Bibja hija il-ġrajja tal-lut li fiha ingħatat profeziji kotrana u tipoloġiji stejja li kollha b'xi mod jew ieħor jitkellmu dwar Ġesu. U allura id-daħla ir-reali tiegħu twettaq il-profezija. Fatti Mattew jispjega il-fatt li Ġesu mar u rranġa biex ikollu dan il-felu ħalli jirkef fuq u jidħol trionfament f'Ġerusalemm, da ġara sabiex titwettaq il-ħaġa mitkellma permezz tal-profeta Zakkarija kien. Zakkarija l-ktib tiegħu qasir, però fih profeziji tremendi dwar Ġesu. Riċ ħafna fil-profeziji li ta' dwar Ġesu. Waħda minnu kienet tgħid ejdu l-bint Sion ara s-sultan tiegħek ġej għandek manswed u rika fuq ħmara saħansitra fuq felu ferħ tabima tat-tabija. Kollox ta' pezzerija waħda. Dak li Alla determina minn qabel, dak li Alla ħabbar sekli qabel li kellu jiġri appuntu ġara u l-profezija nitkellem għalija nnifsi u nispera li intom ukoll. Il-profezija hija evidenza sostanzjali u qawwija favur Ġesu. Meta ngħidu Ġesu huwa ġenwin jew fals. Illa għaliex nafu li hemm ħafna min jippretendi li huwa ġenwin, vera, fundaturi ta' reliġjonijiet oħra, għalfejn għandi nemmen f'Ġesu u mhux f'Konfuċju. U mhux fil-Budda, pereżempju. Vera, għalfejn. Ġesu huwa ġenwin għaliex Alla nnifsu ikkreditah. Alla nnifsu urih li huwa ġenwin l-Ispiritu Santu illi aħna mill-antik tallimna ngħidu li tkellem permezz tal-profeti. Il-profeti x'ħabbru? Ħabbru il-dak li kellu jiġi. Il-Ġesu ta' Nazaret. Infatti Pietru fl-ittra tiegħu jgħid li rigward is-salvazzjoni il-profeti li profetizzaw rigward il-grazzja li kellha tkun għalikom feċċew sew u investigaw. Mela ġara, Eżajja l-ewwel kiteb il-ktib tiegħu, imbagħad mar biex jarġa' jaqrah biex jipprova jifhem x'kiteb. Jipprova jifhem x'kiteb. U Ġeremija u Eżekjel u Danjel u l-profeti l-oħra. Għaliex qed jippruvaw isibu għal liema persuna jew xi speċi ta' żmien qed jindika l-Ispiritu ta' Kristu fihom u jbassar is-sofferenzi ta' Kristu u l-glorja sussegwenti. Qegħdin jgħidu ħaġa waħda, illi il-Messija għandu jbati imma mbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. U hekk allura naraw il-Ġesu. Ries għalejn Ġerusalemm, jaf illi se jkun arrestat u se jkun maqtul, imma mbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. Dana kollu skont il-profezija, skont id-digriet divin mill-eternità. Kristu intenzjonalment avviċina l-belt
b'maniera biex jannunzja pubblikament bla ħabi, bla riserva il-wasla tas-salvazzjoni għan-nies tal-Alla. Il-wasla tas-salvazzjoni. Hawn jien u jien ġejt biex insalvakom. Infatti, kif preżenta ruħu bħala sultan imwiegħed, imma sultan aħna meta mill-antik sultan normalment jiġina f'moħħna xi ħadd li huwa oppressiv, xi ħadd li jabbuża bil-popli tiegħu, xi ħadd tiranniku, xi ħadd illi jasar l-ħadd ieħor brutali. Ma Ġesu totalment differenti. Sultan umli, riekeb fuq fenu ta' ħmara. Is-slaten kienu jilbu fuq xi stallun abjad, dak iż-żiemel u bil-regalja miegħu. Ma Ġesu preżenta ruħu bħala ir-re umli, ir-re umli. Meta il-Papa Ljun 10 kiseb it-tron papali lil-ħuħ qallu la darba Alla tagħna il-papat issa ngawduh. Tifhem. Bl-Ingliż, since God has given us the papacy, let us enjoy it. Issa għand il-poter u allura issa irrid impappija sewwa. Kemm hu differenti Ġesu x'vera. Ġesu dieħel bħala sultan ma jaf li sejjer sultan għal-qatla. Għal-qatla. Sa ftit ġranet oħra ħadd iddendi dik it-tabella fuq l-għoda tas-salib dan u Ġesu ta' Nazaret is-sultan tal-Lut. Mhuwiex is-sultan kif pretendew il-Lut, vera? Ma dan huwa s-sultan li Alla provdilna propjament tas-salvazzjoni tagħna. Ġesu daħal allura biex tkun żvelata l-identità vera tiegħu. Minu dan is-sultan? Minu dan is-sultan? Zakkarija infatti fil-profezija tiegħu iżid jgħid huwa ġust u moni bis-salvazzjoni. Huwa ġust, huwa sultan ġust, mhux sultan li jasrak u jarmik. Huwa ġust u moni bis-salvazzjoni. Għandu s-salvazzjoni biex jagħtiha lilek bħala don, bħala qotja. B'xejn għalik. U għall-istess sultan illi Iżajija iħabbru fil-ktib tiegħu fejn jgħid għax tweldilna tifel ingħatalna iben u s-seta tkun fuq spallejh u jissemmi ismu kunsulier tal-ħaġeb, Alla qawwi, missier għal dejjem, il-prinċep tal-paċi. Mill-kobor tas-seta u slim tiegħu ma jkunx hemm tmiem fuq it-tron ta' David u fuq saltnatu biex iwaqqafha u jwettaqha bil-ħaqq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Alla ppreżenta s-sultan tiegħu, sultan taslim, sultan taslim. Issa allura propju fl-aħħar tal-Ministeru Pubbliku tiegħu. Ġesu jagħmel claim pubbliku. Dikjarazzjoni pubblika li huwa l-Messija u s-Sultan ta' Iżrael. Tul il-Vanġeli, ħafna drabi rajna dwar illi Ġesu qalilhom biex ma jgħidux minnu. Vera? Dak li nsejħulu is-sigriet messjaniku. Is-sigriet messjaniku. Pereżempju, f'Mattew stess kapitlu 16 wara li Pietru qallu inti l-Messija binalla l-ħaj. U Ġesu qalilhom dak il-ħin stess widdeb lid-dixxipli biex ma jgħidu l-ħadd li hu kien il-Kristu. Il-Kristu l-Messija huma l-istess ħaġa. Il-Kristu bil-Grek, il-Messija bil-Ebrajk biex ma jgħidu l-ħadd li kien il-Kristu. Immissa jridhom jgħidu. Issa jridhom jiddikjarawh bil-miftuħ. Għaliex? Għax wasal iż-żmien. Wasal iż-żmien illi Ġesu jkun magħruf bħalma hu ta' bilħaq. Kif jirrakkonta Luqa infatti meta bdew jgħidu n-nies imbierek is-sultan li ġej f'isem is-sit. Ożanna fl-oli. U xħud mill-Fariżej fil-folla qalu għallim ċanfar id-dixxipli tiegħek. Il-mod kif qed ifaħruk qed jgħidu li inti Alla nnifsek. ċanfarhom. Ħallihom x'għajdu hekk. U ieġeb il-qallu ngħidilkom, jekk dawn jisktu, jekk dawn nies jisktu, jgħajat il-ġebel. Issa Alla jrid il-Salvatur maħtur tiegħu ikun magħruf fost il-Lut u mad-dinja kollha. Wasal iż-żmien. Xi ħaġa li ta' bilħaq għandha tferraħna li iva. Iva Alla jrid. Ġesu anke qabel ma tal-ura fis-smewwiet morru fid-dinja kollha.
is-suwed u l-bojot, l-intelligenti u l-injoranti, iż-żgħar u l-kbar, il-foqra u l-onja għajdulhom li hemm salvazzjoni li tħejjiet u ġiet imwettqa fuq il-Kalvarju. Ġesu daħal Ġerusalemm fuq fellu ta' ħmar, fuq fellu ta' ħmar. Kif għattilkom l-imperaturi u l-gwerriera l-kbar kellhom dik il-pompa, dik il-show kbir li jitlu fuq żiemel kbir, abjad. Ġesu was-sultan umli u x'taħsbu intom irid li s-segwaċi tiegħu ikunu umli bħalu. Ikunu umli bħalu. Di lezzjoni li nsibuha diffiċli minħabba l-kburija fina. Ġesu it-bissima tiegħu hija fuq dawk li jixbħuh fl-atteġġjament tiegħu għal umli. Darba li d-disċipla għalilhom jiena ġwejjed u umli f'qalbi. Jekk intom tieħdu il-madma tiegħi fuqkom u titgħallmu minni, issibu l-mistri ħarruhkom. U Ġesu hawnhekk iva narawh huwa sultan ta' bilħaq, huwa konkustatur, huwa għallib, huwa l-vittorjuż, imma mhux bil-forza, mhux bil-vjolenza, bil-imħabba, bil-grazzja, bil-ħniena, bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Oħroġ il-ħaġa bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Saltnatu mhix waħda militari, imma tikkonsisti f'għaddejja mansweti. Għaddejja li ma jfittxux id-drittijiet tagħhom bħalma Ġesu nnifsu ma fittix id-drittijiet u l-jeddijiet tiegħu. Ġesu rid dejjem ifehmna illi s-saltna tiegħu, il-ħakma tiegħu fina hija meta hemm għejxin ġust, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Aħna kapaċi nifirħu fih illi hu waslinna l-maħfra minn għand Alla. Iġġustifikana, fdina, tagħna l-ħajja eterna. U allura rridu ngħixu għalih dik hija s-saltna t'Alla. Ġesu ġie biex jeleb mhux imperi u laqqas armati, iżda l-qlub u l-imħuħ tagħna għall-ubbidjenza lejn Alla. Napoleon ma kienx xi galantom. Kellu f'moħħu li Franza pajjiżu jsir imperu. Ġie Malta infatti, mhux vera. U għajmilna ħafna trabil fis-sentejn li ħalla l-soldati tiegħu hawnhekk. Napoleon kull fejn kien imur kien jaħkem bil-vjolenza vera. Il-kavallieri għalfathom il-barra, kaċċihom il-barra. Malta tiegħi għalilhom. Napoleon darba qal Alessandru l-Kbir, Ċesri, Karlu Manju u jien sejjisna imperi, bdejna imperi. Iżda fuq xi serraħna l-kreazzjonijiet tal-ġenju tagħna, fuq il-forza qal, fuq il-forza. Ġesu Kristu waħdu waqqa fis-saltna tiegħu fuq l-imħabba. U sadissija miljuni ta' nies lesti jmutu għalih. Ekku. Ja biss l-imħabba li toħloq l-imħabba fil-qlub umani. Min kien lest li jmut għal Karlu Manju? Għal Napoleon? Ħadd. Kienu magħhom għax kienu jibżgħu minnu, kienu mwerwrin minnhom. Ma Ġesu jirbaħna b'imħabtu. Il-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm ukoll konna nasru s-sinifikat kollu tagħha. Nibdew nindunaw illi meta Ġesu daħal trionfalment f'Ġerusalemm inkixfet il-mistennija superfiċjali tal-poplu. Il-poplu kien jistenna mod, imma Ġesu attualmenthom jew kienet joffrilhom xi ħaġa oħra. Folla laqetu għalkemm il-lut popolarment kienu qed jistennew messija politiku. Għalihom il-ħaġa li kien qed tkiddhom u tinkwethom kienet il-fatt illi huma kienu maħkuma minn ġens pagan ir-Rumani. U għalihom l-iżjed ħaġa inkwetanti kienet irridu neħilsu minn ħakma oppressiva ta' Ruma. Infatti l-ar insult tal-lut ta' kienar kien illi kienu sfurzati iħallsu t-taxxi
lill-imperatur pagan f'Ruma. U allura xtaqu li jkollhom Messija biex jeħlishom minn dawn l-iskampli li daħlu f'pajjiżna u b'mod tiranniku issa qegħdin jiggvernaw fuqna. Ponzju Pilatu infatti kien il-gvernatur, il-prokuratur li kien jirrappreżenta lill-imperatur f'Ruma. Allora, meta bdew jgħidu Ożanna l-bin David, imbierek dak li ġej f'isem il-mulej, Ożanna kienet jgħidulu salvana issa. Dik li tfisser Ożanna, salvana issa, qed jikkwotaw minn Salm 118. Li huwa salm messjaniku, kulħadd kien jammetti. Salm 118 huwa salm li tkellem dwar il-Messija. U għad jikkwotaw Ożanna, Ożanna, salvana issa huwa ċans. Issa huwa ċans. Frattant, Ġesu iva. Ġesu jisalva. Imma kieku kellna nifhmuha li Ġesu jisalvana minn dnubna stess. Minn dnubna stess. Kemm saru żbalji, sal-lum pereżempju fil-Sud Amerika, kibret ħafna l-idea ta' liberation theology. Popli foqra, u allura Ġesu l-għan tiegħu għalfejn ġie biex ma nibqgħux foqra, biex nibdew ngħixu ta' nies, ikonna ħajja diċenti. Le, Ġesu ma ġiex għalhekk. Infatti Ġesu qal il-foqra dejjem għandkom magħkom. Dejjem. Imma lili mhux dejjem għandkom magħkom. Ġesu ġie biex isalvana mid-dnub, semmih Ġesu għallu l-Anġlu Ġuseppi. Għaliex? Għax l-isem Ġesu ifisser Jaħwe huwa s-salvazzjoni. Semmi Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubiethom. Hemm affarijiet oħra li kidduna vera fil-ħajja, mart, ignoranza, inġustizzji, oppressjoni, hemm ħafna affarijiet li iniktuna. Frattant, kieku kellna nifhmu id-dnub huwa il-madmat illi rridu neħilsu minnu. U Ġesu biss kapaċi jeħlisna minnu. Il-messaġġ ta' Ġesu ma kienx primarjament ta' paċi temporali. Ġesu ma jwedniex imkien illi dment li nsegwuh sem li ħajtna komda, ħielsa minn kull mart, le. Jew ħalejtina suċċess fil-karriri tagħna, laqqas. Jew la ħanejxu sa mit-sena, laqqas. Ġesu li wedna hija illi għamilna paċi malla. Illi għamilna paċi malla. U li kieku għandna l-erf, li narfu, illi propjament mhux din hija waħda mill-problemi tagħna ta'. Illi aħna miksurin malla. Din hija il-problema tagħna. Full stop. Din hija il-problema. Hija l-unika problema li għandna, il-problemi l-oħra kollha illi vera jafġuna u jkidduna u jagħmluna ħosbina u mdejqin hija riżultat illi aħna miksurin malla. U Ġesu ġie biex jagħmilna paċi malla. Rumana 5, vers 1, għalhekk issa billi aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem malla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għandna sliem malla. Ġesu dak li jħabbibna malla li jerġa' ħodna għand il-ħalliq tagħna biex flok nibqgħu edewa tiegħu. Alla jilqana fid-dan u jagħtina merba u saħansitra jgħodna bħala l-uliet adottivi tiegħu. Il-Lut mela ikkonkorrew f'din id-daħla trionfanti ta' Ġesu. Marru u kellhom din l-aspettattiva li jissa wasalna għal jum il-ħelsien, il-Ruma ħat ispiċċa u s-saltna ta' David, għalek dew jidulu bin David, is-saltna glorjuża ta' David, tal-antik ta' 1000 senilu, se terġa' tiġi, se terġa' tkun stabilita, u se nkunu ngħixu kulħadd taħt ir-rummina tiegħu, kulħadd taħt il-dilja tiegħu, u kulħadd fis-sliem, kulħadd fit-tranquillità. Għaliex mhux ħajkun hemm iżjed oppressjoni. Frattant, Ġesu il-paċi tiegħu hija wisq ogħla, wisq aħjar, wisq superjuri minn hekk. Finalment, id-daħla trionfanti ta' Ġesu f'Ġerusalemm tikkonferma
mhux biss iċ-ċertezza tal-pjan divin imma daqshekk ieħor tixed għall-inkonsistenza tagħna l-bnedmin. Aħna maħniex aħjar minn dawk il-mijiet, forsi eluf ta' nies li laqgħu il-Ġesu u tawh merħba f'Ġerusalem. Maħniex aħjar minnhom. Ma dawn in-nies qabbli xi wħud minnhom l-istess nies illi dakinhar kienu euforiċi u tant ferrieħa u tant ċelebrattivi għax issa wasal is-sultan. Is-sultan li ħabbar Zakkarija u l-profeti l-oħra. Hawnhu u aħna rridu nilqgħuh. Dawn l-istess nies il-5 tim wara kellhom jgħidu salbu. Għaliex? Għax Ġesu iddiżappuntom. Ġesu iddiżappuntom. Pretendew ħaġa, Ġesu rrid jagħtihom xi ħaġa wis aħjar minn hekk. U ma rridux. Allura naraw kemm il-bniedem huwa inkonsistenti. Filli taraħ favur Alla, u mbagħad taraħ li jaqleb u jinsa kollox, jabbanduna kollox, għaliex? Għax Alla ddiżappuntaħ. Xi wħud min-nies isiru interessati fl-affarijiet tas-sema dwar il-Vanġelu għax jaħsbu illi għandhom x'jakkwistaw. Illi Alla ħajmilhom favur. Illi Alla se jaqdihom f'dil faċenda. U ma tinkomplu minn hemm. Imma jippretendu li f'dil faċenda tiegħi Alla għandu jaqdini. U jekk ma jaqdinix, ninsieħ. U dak illi qegħdin naraw jiġri hawnhekk xi ħaġa patetika, xi ħaġa traġika. F'dak il-mument stess meta Ġesu qal lill-Fariżej ngħidilkom li jekk dawn jisktu se jgħajat il-ħaġar, il-ġebel jibda jgħajat favorija. U kif qorob ura l-belt, dil-purċissjoni bdiet minn Betfaġe. Tajjeb, raħal qrib Ġerusalem u resqin lejn Ġerusalem issa. U kif qorob lejn l-belt, Ġesu bekka fuqha. Bekka! In-nies qegħdin jgħidu jifirħu festa kbira. U Ġesu f'qalbu jaf mhuma qegħdin jifhmu xejn. Wara 3 snin ta' pritkar, tagħlim, mirakli, sinjali kbar mis-sema. Ġesu bekka fuqha u qal: kieku kont taf dal-jum imqarint il-ħwejjeġ għas-sliem tiegħek, imissa inħbew minn quddiem għajnejk. Għal darb'oħra, Alla jagħti l-opportunità, tagħlaq għajnejk għal dik l-opportunità tosfor tmur. Għad jiġu l-jiem, mhux talli ma kinux se jħilsu mill-ħakma ta' Ruma, imma r-Rumani 40 sena wara kienu ħajkissruhom lill-Lut, jeqirdu l-Ġerusalem, jeqirdu t-Tempju u jkeċċu l-Lut kollha barra mill-pajjiż. Isma', għad jiġu li jinfuqek meta l-edewwa tiegħek se jollu barrikata madwarek l-assedju ta' Ġerusalem li ġara fis-sena 70. U se jdawruk dawra mejt u se jrossuk minn kull naħa u se jwittu mal-art lilek u lil uliedek fik. U mhux se jħallu fik ħaġra fuq oħra. Għaliex da kollu? Għaliex dal-kastik? Għaliex dal-ġudizzju fuq l-Lut? Għax ma rafx iż-żmien tal-viżitazzjoni tiegħek. Qed tara s-sultan mibgħut mis-sema bajnejk stess u m'intix tarfu. Xi traċedja, vera? Xi traċedja. Li kieku s-salvazzjoni tagħna l-aħwa tiddependi fuq id-deċiżjoni tiegħi, jien, bl-intelligenza tiegħi, bid-deċiżjoni tiegħi, kieku l-Ġesu nittradih 1000 miljun darba. Kemm hija ta' komfort għalina meta Ġesu darba qal mhux intom għażiltu lili. Imma jien għażilt lilkom. In-naċ tal-mera tiegħu u għażilhom. Kieku mhux hekk. M'hemmx tama lina. Ejjew nintrabtu ma' Ġesu. Ejjew nfittxu lilu u nfittxuh bħalma Alla jippreżentah qudiemna.
كتاب انونيمو ما نفش منو اما عليه كرا قال يك نتطور فيها نفسي انسي الدبرسات قال ونعبلو يك نتطور فيها نفسي شنو نبدا نعرى دوت وخميتش وكورروزيوني يك نتطور فيها نفسي انسي الدبرسات يك نحارس لين النسمة دواري سيكويت نسفة ديزابونتات يك نكونسيدرا ċirkostanzi انسي سكوراجيت إذا بينا نفسها هارسي فوق جسو ين نتوتق الحين كله بموت كونسيستنتي على الاترنتا وهكو الحارسة تروحنا تريد تكون فوق جسو كريستو أنا بزونو بلا السلطان محتور من الله علينا سلطان إلى ليش احنا مورالمنت انكونسيستنتي مورالمنت ضعيفة وهدنا ما نش هنصلو أنا بزون اللي كريستو يصححنا اللي يدفندينا يبروتيجينا يقوينا باش نكون كاباچي فيرامنت وجنوينامنت نسقوه انا بزونو باش يحكم فوقنا الاش دواتانا وما كبار ويس ما للنويس يلبونا ما بيح عنا الربحة يحكم فوق يا لورا قال جيتي اي هل فينالمنت يربحني عليه نفسه وعلى طول لترنتا واحدة من اللانيات اللي انكانتاو تايتكرا فخر للسلطان دا السما قدامه رسق تربوت بحبس الحية اللي لكتما منه جوست قديس معدود هللويا هللويا فخر للسفران تالجنوس الأجناد جسو اللي دخل المنت في جيروسالم الاستاذ بروفيتا زكريا كان يعرف اللي قال كان دخل بديك الأملتا كلها فوسط البوبل اللودي البروفيسيا السيحاتية وتايت افرح حفنا وبنت صيون آيات بالفرخ وبنت جيروسالم آرا السلطان تيك جاي ليك وجوست وفيكتوريوس أملي وريكب فوق حمار فوق فلو حمار ويكمبلي ين نقرت المريكب من إفرايم وزويمل من جيروسالم ويتكسر الأوس تالجويرا ويشندر السليم للجنوس بسماوسة سلطناته تكون من بحر سبحر مش مارة ستروف الأرض personalment jina nsab ferħan ħafna illi ninsab taħt it-reġija u l-gvern ta' dan is-sultan leġittimu illi Alla tagħna. Il-għax naf illi s-saltna tiegħu li bdiet bħal ftit mira fl-għaġna qed tikber u tikber u tikber. Sakemm l-art kollha minn baħar sa baħar, mix-xmara sa truf l-art. Min huwa l-vittorjuż? Ġesu Kristu huwa l-vittorjuż. Xi ħaġa li anke il-salmista meta tkellem dwar is-sultan isimgħu x'jgħid. Erfgħu ir-rjuskom xtabi. Id-dinja qisha l-istampa iftħu l-bibien tar-Ġerusalem ħajgħaddi s-sultan, iftħulu ħajgħaddi. Għax dan hu s-sultan veru. Erfgħu ir-rjuskom xtabi u ntrefgħu obwieb antiki sabiex is-sultan tal-glorja jidħol. Min hu dan is-sultan tal-glorja? Is-sit qawwi u setani, is-sit setani fil-battalja, erfgħu ir-rjuskom u xtabi, erfgħu lilkom infuskom u bwieb antiki sabiex is-sultan tal-glorja jidħol. Min hu dan is-sultan tal-glorja? Is-sit tal-eżerċiti u s-sultan tal-glorja. Illum nafuh li jismu Ġesu. Amen.